Gvern nazzjonalista nefaq kważi 425,000 euro f'konsulenzi u ħidma relatata mal-proġett tal-Corporate Village li kellu jsir fl-Imrieħel, proġett li kif qal-Ministru Chris Cardona qatt ma qabad art. B'risposta għall-mistoqsija parlamentari tad-Deputat Laburista Anthony Agius De Celis, il-Ministru Cardona qal li x-xogħol preparatorju beda fl-2008 meta Lan Camilleri dak iż-żmien chairman tal-Malta Industrial Parks qabbat lil Deloitte u lill-Architecture Projects Limited biex jibdew iħejju stimi finanzjari u kunċett ta' żvilupp għal dan il-villaġġ. Fl-2010 ġiet ippubblikata espressjoni ta' interess għall-iżvilupp tal-Corporate Village li għaliha kien hemm 9 sottomissjonijiet. F'Mejju tal-2012 intbagħtet talba l-proposti lil kull waħda minn dawn is-sottomissjonijiet. Għalkemm din is-sejħa damet aktar minn 3 xhur miftuħa, kien hemm sottomissjoni waħda biss li eventwalment ġie deċiż li ma kienx konformi ma' termini speċifikati. Il-Ministru tenna li minħabba nuqqas ta' interess li rriżulta ma sarx aktar xogħol fuq dan il-proġett, anke jekk bejn konsulenzi u kampanja promozzjonali intefqu 425,000 euro minn flus il-poplu. Il-kampanja promozzjonali marbuta mal-Corporate Village kienet tinkludi attivitajiet promozzjonali f'Milan u Londra. Minn barra numru ta' pubblikazzjonijiet, preżentazzjonijiet u saħansitra website dedikata għal dan il-proġett, saret ukoll promozzjoni permezz ta' rappreżentanza tal-korporazzjoni f'diversi pajjiżi li kienu jinkludu l-Ingilterra, il-Ġermanja, il-Libja, l-Emirati Arab Magħquda u l-Istati Uniti. Il-Ministru Cardona qal li din il-promozzjoni kienet primarjament iffokata sabiex tħajjar operaturi jidħlu għall-iżvilupp tal-Corporate Village iktar milli biex tattira investiment barrani. Għalkemm intefqu mhux inqas minn 84,000 euro għal din il-kumpanija promozzjonali, la ġew attirati operaturi li konkretament kienu interessati jiżviluppaw dan il-proġett u inqas biex jibdew joperaw mill-Corporate Village.